Il-kap nazzjonalista Bernard Gregg stqarr li r-roadmap ekonomika ta' Gvern Laburista sa mill-2013 ma waslet għal imkien. Dan qal waqt tnedija ta' dokument tal-Partit Nazzjonalista qabel il-Gvern irressaq il-budget tas-sena d-dieħla. F'diskors li jagħmel quddiem l-imsieħba soċjali kritika li Gvern Laburista ma għamel xejn. Naħseb tiftakru il-famuża roadmap fl-2013. Roadmap ekonomika li fil-fatt ma waslet imkien. Huwa kompla jgħid li Gvern Laburista nesal kollox lil Għawdex. Nitkellmu wkoll għaliex le dwar Għawdex. Anke fuq setturi oħra illi kif nafu aħna lkoll intesew kompletament mill-Gvern anke waqt din il-kriżi tal-pandemija. Dan qalu għalkemm il-Kamra tal-Kummerċ Awċija u l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex kellhom reazzjonijiet pożittivi ħafna l miżuri tal-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Fost l-oħrajn dawn kienu nnotaw kif il-miżura tal-vouchers tal-€100 offrit injezzjoni ekonomika ta' aktar minn 5 miljun euro fl-ekonomija Awċija. Gregg kompla jisħaq dwar l-importanza li titjieb il-konnettività bil-baħar bejn Malta u Għawdex. Dan madana kollu ma jistax iseħħ jekk ma narawx kif se nsaħħu il-konnettività tal-baħar. Bl-ajru kif ukoll bejn dawn iż-żewġ gżejjer naraw li jkun hemm ukoll link permanenti bejn it-tnejn. Bernard Gregg sostna dan anke jekk l-Oppożizzjoni Nazzjonalista għamlet U-turn wara li fil-Parlament kienet ivvutat favur il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex, issa trid tara l-istudji u ġewwa id-dubji fuq il-proġett. Fil-waqt li Bernard Gregg indirizza lin-nies ma stedinx lill-ġurnalisti jagħmlulu l-mistoqsijiet u f'ħin minnhom ħalla f'idejn Mario De Marco sabiex jispjega id-dokument. Bernard Gregg der li ma kienx jaf x'fih sew id-dokument hekk kif għamel diskors sħiħ iħares lejn il-karti u f'daqqa waħda infixel. Nemmnu illi l-Gvern għandu jħares